Id-Dipartiment ta' Dwana f'Malta ilu dawn l-aħħar sena u nofs jipprepara l-ħaddiema tiegħu u negozjanti li huma reġistrati miegħu biex ikunu preparati għal Brexit mingħajr ftehim. Ian Muscat, direttura l-affarijiet internazzjonali, żvilupp u implementazzjoni għad-dwana, spjega li għall-kuntrarju li ħasbu ħafna għal-bidu, Brexit mingħajr ftehim mhux se jħalli daqshekk impatt negattiv fuq l-importazzjoni u esportazzjoni ta' prodotti bejn Malta u r-Renju Unit. Li ħajsir huwa dikjarazzjonijiet bħal dikjarazzjonijiet ta' kull pajjiż terz ieħor ħajjgħaddu mis-sistema ta' risk analysis tagħna u ħanraw biss dak li hu neċessarju. Dak li mhux neċessarju m'għandniex għalfejn noqogħdu naraw, m'għandniex għalfejn iwaqfuh u ħajibqa' miexi. Dement li d-dazju u l-VAT li għandu jitħallas. Spjega li eventwalment ir-Renju Unit se jkun meqjus mid-Dipartiment bħala pajjiż terz bħall-Istati Uniti u ċ-Ċina. Ix-xogħol li ħajġi importat mill-Ingilterra ħajkollu bżonn jgħaddi l-formalitajiet kollha ta' dwana. U dak li sejjer lejn l-Ingilterra wkoll ħajkollu bżonn jgħaddi l-formalitajiet ta' dwana, ġifieri trid isir dokumentazzjoni ta' dwana. Barra minn hekk, f'każ ta' no deal, irid jitħallas ukoll id-dazju u l-VAT jew xi taxxi oħra li jkun hemm dovuti ma' kull importazzjoni jew esportazzjoni. Muscat qal ukoll li negozji Maltin diġà kienu familjari mal-proċess ta' skrutinju li jsir fuq prodotti illi waslu Malta jew se jkunu esportati lejn pajjiżi mhux membri tal-Unjoni Ewropea. Jidher li t-traders Maltin peress li diġà jinnegozjaw ma' pajjiżi terzi oħra, ġew ma' fil-biċċa kbira tagħhom ġew ma' well versed mal-proċeduri ta' dwana. Allura jafu li kull ma jridu jestendu dawk il-proċeduri tagħhom lejn xogħol ġej jew se l-Ingilterra. Qal ukoll illi dwana ħasbet għal dawk in-negozji jew traders li s'issa ma rreġistrawx lilhom infushom ma' dwana għaliex innegozjaw mal-pajjiż in kwistjoni b'mod dirett. Ukoll offrejna training lil traders li s'issa qatt ma messew ma' dwana peress li dejjem innegozjaw jew mal-Ingilterra biss jew mal-EU biss, però li ħajġu bżonn jagħmlu dokumentazzjoni ta' dwana peress li ħajimportaw jew jesportaw l-Ingilterra. Fuq kollox saħaq kif anki għabbażi tal-linji gwida mill-Unjoni Ewropea dwar kif id-dwanijiet Ewropej għandhom jippreparaw irwieħhom għall-Brexit saru arranġamenti biex jintlaqat kull tip ta' negozju. Jekk hemm industrija li takkwista raw materials tagħha mill-Ingilterra biex eventwalment tipproċesshom f'affarijiet oħra u Malta u tesporthom, jistgħu jibbenefikaw minn dak li ngħidulu l-inward processing procedure fejn abbażi ta' ċerti kriterji dak l-importazzjoni mill-Ingilterra ta' dan ir-raw materials jista' jinġibaw Malta mingħajr ma jitħallas dazju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.